Lura maħna u fil-fatt kif qed taraw illum programm speċjali viċin ħafna qed inta jum San Valentino u għandna koppja oħra maħna. It-tnej fil-mużika ħafna għandna lill-kantanta Gloriana Arpavelli nagħtuha merħba maħna u r-raġel tagħha Aurelio illi ovvjament jiena studentom għal sibtek ma tellhomx li ħalli jkunu fis-sezzjoni tas-sodod u ħimni. Intfajthom rilassati hawnhekk. Ramaw lna s-setza kemm ramaw s-set nishtiq nibda billi nirringrazzja lill-Metres Collection illi ġew jarmaw lna s-set bis-sodot biex dis-sezzjoni nkunu nista' nagħmlu daqsxejn differenti fl-aħħar mill-aħħar ifhimni. Normalment intom ġo sodda waħda torqdu u xe kbira. Illum is-separanikom daqsxejn għamilnikom fit-tnejn raġuni illi minn ma jkunx konvinċenti fit-tweġib tiegħu, di s-sodda tingħalaq u tinfetaħ nistgħu nagħlquha ma tkunux komdi daqshekk tajjeb. Eh, vera. Ejja, kif intom? Ħajjin. Alex fajnikom fuq is-sodda ħajjina. Jien qabel xejn għandi hawnhekk għamilt il-kafe tiegħek. U il-kafe wkoll. Thank you. Ta' Aurelio qiegħ tawek. Qabel xejn ħanġiblek daqsxejn żgħira ħalli panna maħna lil Mariża. Grazzi Mariża tal-ħalib, thank you. Ħanagħmellek ftit żgħira ħalib ara jaħraq. All right, biżejjed. Tajjeb, tajjeb. All right, ara jaħraq ta'. U lilek issa nagħmluhlek Aurelio ta'. Dalu, għax li dekħan ibdana qabil mistoqsijiet tijak. Intom ilkom miż-żewġin ħafna, ma kif il-tqajtu hekk? Il-tqajna ma konniex jiġifieri fil-mużika, konna qegħdin naħdmu ġo stabbiliment flimkien. Kontu taħdmu ġo stabbiliment. U nċertajtu it-tnej fil-mużika. Nċertajna, jiena dak iż-żmien kont, għax jiena kon lila ma kontx naf li l-mamma tagħha u li għandha anke Renato daw ikollek għattaw. Iktar il-qoddim mbagħad. Iktar il-qoddim. Għax fil-fatt Gloriana, kif kulħadd jaf, hija t-tifla tal-kantanta Helen Mikallef. Ovvjament in-neputija ta' Renato. Imma kont tisti ħafna, ġifieri ma kontx tkanta. Kont tkanta minn dejjem twiliet. Imma ma kontx. Mannis ma kontx tipo. Kont tisti. Mhux biex inkanta kont tisti. Biex tkanta kont tisti. Mbagħad. Imma permezz imbattaw li għalli. Imbuttani ju. Ħriċt, ovvjament. Ma kienix toqgħod tisfurzani u hekk, qed tifhem ħallit f'idejja. Kif intaqgħod miegħi ma baqgħux tisti mbagħad. Ma baqgħux ħarġet mill-qoxra. Fil-fatt xi ħaġa li vera vera ġbitni jiena. Illi ovvjament kif nafu kull sena jkun hemm rokestra u Gloriana u anki Aurelio. Kont ukoll parti tkunu parti minn rokestra, naf kemm ikunu jistennewha il-Maltin u fil-fatt darba minnhom tawk sorpriża. U x'ġar eżatt? Jien kelli nkanta. U Aurelio jagħmel l-arranġamenti. L-arranġamenti kollha. U ovvjament tiegħi kienet l-arranġament tiegħu u mingħand ma qalu li tellaw jiddiriġi. U kif ħriġt sibtu hemm. Għajmi qed nistenna l-maestru. Il-maestru Sigmund Mifsud. U sibt ir-raġel tiegħek. Sibt ir-raġel tiegħek. Aħjar imma. Fil-fatt li narahom backstage bdew jagħmlulu l-makeup. U bdej ngħid imma dar fejn qed jagħmel il-makeup. Tipo, u jkun dejjem hemm backstage u hekk jar. Imbagħad konna falfi. Emozzjonajtek ruħek meta rajt li. Ħafna, qatt jien diġà qed sew. Ħanaraw dan il-filmat ta' dakinhar, ħanaraw. Ta' marret vusu Gloriana fl-axħar biex xira imma. Ma jgħux pjaċir, taħx. Jisti ħafna. Jisti ħafna. Id-daru kol mistiħ. No, lija, mux nistiħ, ta'. Ma jgħux pjaċir. Rezervax. Ma nħobx namel xows, minix xuħiħet nħobx nxowja, jow nkollu n-postja fuq Facebook, għet namel eku. Personali ħafna. Nżom laffari talija. Tajjeb. U kif ħassejtek, ma dan nillek għanna l-intervista fuq is-soddajt il-verita? Intervista ma dejqetnix, ta' fuq is-sodda dejqetni nara xa nitnoqgħod pożizzjoni waħda. Tista' tiċċaqla hemm. Naħli nista' niċċaqla hemmhekk. Imma dar toqgħod iktar relax fuq is-sodda u hekk ħabba li bil-ġlekku hekk.
għandkom xi laqam li tajtu xi x'inhu huma l-laqmijiet tagħkom? Inti x'tgħidel għalikla? Bimba. Bimba. Jien ngħidlu baby, ma kulħadd jgħidli baby sitt piedi. Baby kbir. Baby. Ma minn dejjem ngħidlu baby. Fl-2015 kellkom it-tifla tagħkom Aleksandra. X'tiftaħar meta ser taf ħanibdew il-billi inti li pregnant. Oh, as nista nispjega, konna sentej nipruvaw. Konna ħafna fl-imkien, domna naħsbuha. Mbagħad isni meta qtajt qalbi. Mdaqqa waħda, I mean, eħe. Ma tajtx każ, ovvjament. Mbagħad tluha ħjar nixu test, għax kien se jkun hemm festa, tluha x'għada niddejjaq jekk ma nsibx spiżerija. U l-għada miltu. U għajat il-lom, minn iftakar mux li, għajat il-mami. U ċempinna l-spizjara biex naċċerta u ruħna u l-ħora bdi t-werza, għax xabi batana. U vera ek, bat għabat jannaqni. Naħseb ovvjament waħda mill-isbaħ esperjenzi, jekk mhux l-isbaħ esperjenza fil-ħajja tagħkom. U meta rajtuha f'idej, meta twildet, siftakar? Ura, x'inhu kont mitlu. Rajta jiena t-tifla. Emmek kien naraw ritratta Helen mat-tifla fil-fatt. Hija xi ħaġa li kont nismagħhom jgħidu għax meta jkollok it-tfal fil-labor room. Hija xi ħaġa indescrivibbli kif xi ħaġa miraklu. Ma setax temmen. Ma tiswemmin. Jiena ġifieri kemm għoddejt il-aswa batlu, rajt, kollox sew. Ħodili issa. Laqwa li għoddejt il-aswaba li kollox sew. Rajna u koll ritratti. Ullu manda sentej. Sentej u tletxur. Sentej u tletxur, għallaj birek. Vittar Biltus. U inti nafilli, ovvijament, jinn kollu għaddeja għaraja, meta tkun id-dalit nej li jentom. Iktari, għax jena nkun iktar naħdem. Issa, aħna speċi sirna nafu l-inti rezervatu t-istifti t-zajra, imma inti, ovvijament. Ma nistix. Kolle. Rezervat, ma ma nistix. Lela, ma nistix. Ma tanċ nistix. Mela, orrajt, kolle zaħjif. Mela, ma tistix, orrajt, imma darba kellek il-birthday, darba fost l-oħrajn, u xġara, zaħt. Ta' tek xirri għal-partikolari, smajt jena. Iva, mux jie wahda, naħseb il-kolleg ikolla ta' xol tijaj, u ma konċ nam, ma b'sar. Xkien, irri, konti xol. Konti għat xol l-ofiċju, f'daqqa wahda t-nara jisu għat iġiri paniku ġajin n-nis, għat imma dan xġara f'daqqa wahda ġol l-ofiċju deħlin dan n-nis kolla. Ufdaqa wahda t-nisma drin, ġiet ħabiba taħħa, minn ta' xol taħħa, stess inzertat u kantat f'orkestra u kol kienet. Uġiet kantali id-diska tagħna li żewġna bija. Id-diska li żewġtu bija jentu. U kantali happy birthday, u jiena, ovvjament. Mela, ifdaq xi, għandna l-filma, tħalli naraw ħdaq xi, ħa naraw naqraw iċċek. Irna xira. I'm not scared to walk away, and I can do it by faith. Yeah. Jiena naħseb dan onestament wieħed mill-isbaħ regali tal-birthday li qatt rajt. Onestament. Ċaġa differenti. Mhux ma ħsir. Ħalli terġa' tagħmel li dit. X'kienet id-dejja tiegħek? Għax ma nħux pjeċi noqgħod nagħmel shows. Jiena hekk li jiena qasil kollegi tiegħi ma ngħidilhomx li għandi l-birthday u da hija xi ħaġa tiegħi. U inti iktar tagħmilu. Iktar nagħmilu. Ftenta kollega tiegħi. Mhux għax ma nħux pjeċir ta' ġifieri, għax ħadd pjeċir, ġifieri palma jħu pjeċir kulħadd. Biss però ma nħobx nixxawja. Tajjeb. Jiena ftit ma' kollega tiegħu biex għamilniha għax ovvjament ma nafx hemm hemm ġew.
ما ريش لنسمي جينا نشتي اللي نرنغراتسيكم اللي اċċettajtu onestament li stedinat għajni najdilkom proset ta' itnejli jintom għalli biex għax fitxu għed mill-laqwa mużiċisti li għanna f'Malta u inti waħda mill-laqwa kantanti u vuċiet u dejjem najdilkom biex għax qeddin fuq il-television. Fil-fatt li tasmajt il-verżjoni tiegħek ta' live, waħda mill-isbaħ versions, l-istil tiegħek vera oġbitni kif għamilta. Kif għamilta. U nixtieq ukoll insemmi l-Jessica Camilleri li għadna kif rajna. Il-kantanta li għamlet is-sorpriża wkoll lill-Aurelio. Qabel xejn il-programm speċjali ta' Jum San Valentino, dalwaqt Jum San Valentino messaġġ il-xurxin, għaddi lhom messaġġ u mbagħad inti għaddi messaġġ. Aħjar nibda jiena naħseb. Aħjar naħseb, ħalli tiwwarmi aħna. Ħalli tibda grid. Tista' ngħid wara 18-il sena. Dejjem inħossni isni home. Għalmin afqar lavorja niġġieldu ħafna speċjal qatt ma konna niġġieldu. Bit-tifla ma bil-fors naħseb xi ħaġa for granted li tiġġieled. Għax inti ma tuġġ ma tgħinix u jiena ma ngħinek. Imma xorta tħossok home ma' persuna naħseb meta xi ħadd tiġi għalek tħossok home. U tħossok komda f'kollox, miegħu, naħseb dik l-iktar ħaġa importanti. Happy Valentine's Day. Jiena kelma waħda biss ngħidilha. Grazzi. Grazzi lilkom talli kontu miegħi. Sellula ħafna għal tad-dar. Nawguralkom minn qalbi għal dak kollu li tixtieqalkom fil-karriera u anki fil-ħajja tagħkom ta' miż-żewġien għax koppja tal-ġenn. Jiena talli ġejtu hawnhekk fala thank you. Ħanibadkom tagħmlu back message and precious pearls wieħed kull wieħed biex ovvjament issibu ħin u tirrilassaw. Taf kif, forsi żomm it-tifla daqsxejn Helen. Miskina for a change. U intom tkunu tistgħu tmorru tagħmlu dan il-back message. Nixtieq minn qalbi ningrazzjakom talli kontu għawe lilkom ngħidilkom biex tibqgħu magħna u tipparteċipaw fil-kompetizzjoni ta' Facebook tagħna fosthom il-kompetizzjoni ta' Antonio Banderas, tal-fwejjaħ Antonio Banderas, għamlu like u share ta' l-fwieħa li qegħdin taraw hemmhekk jew tan-nisa jew tal-irġiela jdunna l-fwieħaqkom tirbħuha u xi ħadd minnkom ħajrbaħ dik il-fwieħa propju illum. Ibqgħu magħna li għandna ħafna iktar mistidni waqsibtek tal-lum u ħalli mmorru għas-sezzjoni ta' rajin flimkien ma' Mark u l-ġwellerija. Dan ħafna kera waqsibtek tal-lum ibqgħu hemm. Lura magħna kif inti? Tajjeb ħafna. Grazzi li għandna llum ukoll.